Fl-isfond tat-tema ħolqien ta' ekonomiji ġodda, il-Ministru tal-Kompetittività, l-Ekonomija Diġitali, l-Qasam Marittimu u s-Servizzi Manuel Mallija indirizza laqgħa oħra mis-sensiela Gvern li jisma' fejn stqarr li s-suċċess ekonomiku li qed jesperjenza pajjiżna mhuwiex xi ħaġa kombinazzjoni. Irrefera għal ftehim milħuq aktar kmieni matul il-jum fis-settur li tiegħu huwa responsabbli bejn Malta Marittima u l-Università ta' Malta fejn il-Gvern ikkontribwixxa 100,000 euro biex iż-żgħażagħ irresqu l-qudiem l-idejat innovattivi tagħhom li jistgħu jissarfu f'kummerċ. Iddeskriva bħala unur il-fatt li waqt li pajjiżna qiegħed fit-tmum tal-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea se jagħlaq kapitlu ferm importanti li jagħti aktar saħħa lill-kunċett ta' Digital Single Market fejn mill-15 ta' Ġunju li ġej se jiġu abboliti ir-roaming charges. Il-Ministru Mallija tkellem dwar kemm pajjiżna avvanza fis-settur teknoloġiku fosthom bl-aċċess għal Wi-Fi. Meta fl-Ewropa il-President Juncker qed jitkellem li sas-sena 2020 jixtieq li jkollu il-Wi-Fi for you li huwa dossier ukoll li se nagħlquh fil-Presidenza tagħna biex ikollok free Wi-Fi fil-pjazzezz u f'postijiet pubbliċi, aħna f'dal pajjiż diġà għandna 300 post u sal-aħħar ta' dis-sena rridu nżidu għal 100 oħra biex ikollna 400 hotspot Wi-Fi b'xejn f'dan il-pajjiż. Il-Ministru Mallija għamel referenza għall-impenn ta' dan il-Gvern biex aktar studenti jitħarġu f'setturi bħal gaming li qed jiġġeneraw introjtu b'saħħtu għall-ekonomija, settur li preżentament jimpjega 9,000 ruħ u hemm domanda għal mijiet oħra b'kors ġdid imnied il-ġimgħa l-oħra se jagħti l-opportunità lil mijiet ta' studenti fl-MCAST isiru midħla tal-qasam. B'dan kollu u aktar fl-isfond Mallija tenna l-impenn tal-Gvern biex ikompli jsaħħaħ il-klima pożittiva miksuba f'pajjiżna f'dawn l-aħħar 4 snin.